Żdiet il-budget tal-Malta Film Fund biex ikun hemm aktar għajnuna għall-industrija lokali tal-films. Dan tħabbar is-sibt wara nofsinhar waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Kummissjoni Maltija tal-Films il-Kalkara. Din iż-żieda hija l-ewwel waħda sa minn meta kien imwaqqaf il-Malta Film Fund biex bekk issa dan qed jammonta għal 300,000 euro. Il-Ministru Żammit Lewis qal li l-industrija tal-films qed tiżviluppa brata maġla ħafna u għalhekk l-importanza tal-films. Dan huwa fond limitat biss għat-talent Malti Wawċi. Illi żidna l-ammont minn 250,000 għal 300,000, illi żidna il-funding ukoll illi tista' tapplika biex tiddistribwixxi film ukoll u żidna l-ammont illi nistgħu nagħtu sa massimu ta' 80% tal-ispiża. Dan qed jingħaqad mal-Co-Production Fund, mal-cash rebates illi nagħtu għall-industrija. Il-Ministru Żammit Lewis kompla jgħid li l-idea hija li jkompli jkun żviluppat it-talent Malti Wawċi f'din l-industrija. Dan qed isir biex anke meta jinġi f'pajjiżna film barrani l-produzzjoni tal-istess films ikunu jistgħu jingaġġaw ukoll bosta Maltin Wawċin. Fil-fatt il-Kummissarju tal-Films Engelbert Grek qal li t-talent lokali jmur jitfit mal-missjoni tal-Kummissjoni li tiġbed produzzjonijiet internazzjonali. Qed jirnexxina nattiraw ħafna produzzjonijiet internazzjonali u iktar ma jmur aktar nies, aktar żgħażagħ qed juru interess f'din l-industrija. Għaldaqstant qed naraw potenzjal kbir u qed ninvestu ħafna iktar fit-talent lokali.